L-oġġetti sagri misruqa mill-Kolleġjat tal-Immakulata Konċizzjoni f'Bormla instabu wara qrara mal-Arċipriet Dun Anton Kassar. Dan intqal fl-awla tal-qorti hekk kif kompla jinstema' il-każ li fih qed jiġu mixlija żewġ tirġiel. Dakinhar il-Pulizija qalet li l-oġġetti instabu wara rejd li għamlet, iżda kien fil-qorti waqt ix-xhieda tal-Arċipriet ta' Bormla li ġiżvelat kif l-informazzjoni kienet ġejja mill-Arċipriet wara li persuna marret errandu u qaltlu l-post fejn setgħu jinstabu l-oġġetti sagri. Fil-fatt id-debijiet kollha instabu skont l-informazzjoni li ingħatat waqt il-qrara f'residenza f'Bormla viċin il-mina ta' Santa Lena, propju f'tank tal-ilma fuq il-bejt tad-dar. Din l-aħbar waslet għal kritika qawwija fil-konfront tal-Arċipriet, bil-maġġoranza jgħidu li qassis ma kellux joħroġ din l-informazzjoni għaliex huwa marbut bis-sigriet tal-qrar. Iżda f'kummenti ma' One News l-Arċipriet seħaq li huwa ma għamel xejn ħażin. Le, jiena ma ħriġtx informazzjoni mill-qrar, jiena ma eċċej fuq in-nies li minn fejn sirt naf u kollox, sirt naf biss mill-qrar. Jiġifieri meċċ min, fej, kif, x'fatta u xejn, jiġifieri sibt fl-affarijiet u meta il-Maġistrat u l-Pulizija staqsewni minn fejn ġiddi l-ħaġa, tilhom mill-qrar ma nistax nitkellem. Għalhekk mhuwiex magħruf minn għandu din l-informazzjoni lill-Arċipriet li waslet għas-sejba tal-oġġetti kollha li jinsterqu, inkluż il-labbra tal-Brillantini li One News żvela li minkejja li kienet stmata li tiswa madwar 20,000 euro ma kellix valur ta' aktar minn 100 euro. Is-serqa mill-Kolleġġjat ta' Bormla seħħet wara li l-ħallelin ixxabtu mal-scaffolding li bħalissa hemm mal-faċċata tal-Knisja minħabba ir-restawr li qed isir. Jidher li l-ħallil daħal mintaqa' żgħira u tefa' ħabel minn fuq il-kor biex ikun jista' jixxabbat miegħu u jinżel l-isfel. Bis-sagristan tal-parroċċa intabaħ bis-serqa wara li daħal fil-Knisja biex iħejji għall-ewwel quddiesa. Każ li fih qed jiġu akkużati Marfrin Kiċċola ta' 30 sena u Ġanluca Sultana ta' 19 sena minn Bormla. Iż-żewġ akkużati qed iwieġbu mhux ħatja l-akkużi miġjuba kontrihom. Iżda ħati jew le għandhom il-maħfra tal-Arċipriet li wara x-xhieda tiegħu avviċina liż-żewġ akkużati biex jgħidilhom li ħaffrilhom.